F'temp mill-isbaħ għal dan iż-żmien tas-sena, il-ħadd numru kbir ta' nies żaru l-ġonna ta' San Anton f'Ħattart għal festa ċitru. Apparti l-arrinġ waqt il-festa ċitru, il-pubbliku kellu l-opportunità li jixtri ikel u ħellu magħmul mill-frott ta' ċitru li jikber fil-Palazz ta' San Anton u msajjar fil-kċina tal-palazz. Preżenti għal din il-festa kien hemm il-President ta' Malta George Vella li kellu l-okkażjoni jitkellem ma' dawk preżenti. Meta tara del konkurrenza hija prova ta' kemm in-nies l-affarijiet iħobbuhom. Għaliex veru li t-temp ħareġ tajjeb, imma taraw ċertu ammont li laqas jibgħu nistenna ħajkun hawn, u ma xejn speċjali li affarijiet żgħar jistgħu jixtru l-arenġ u affarijiet minn dawn. Jiġifieri importanti fis-sens li qed toffri ħanajtek ħarġa l-familja fuq affarijiet li huma healthy, x'afra mill-affarijiet li hawnhekk huma healthy, u fl-istess ħin ma jonfqu xejn għaliex ħarġu iduru ġol ġnien u din igawdu l-atmosfera ta' hawnhekk. Din il-festa ċitru spikkaw it-tfal li ta' kull sena flimkien mal-familjari tagħhom jattendu biħġarhom għal dawn it-tip ta' attivitajiet. Jogħġobni li hawn ħafna ċelebrazzjoni u ġew nies biex jaraw il-kampanja ta' l-oranges, il-candy floss u il-muffins. Għall-orange. Għalli kien hawn ħafna affarijiet ta' isbieħ, tibieħu ħafna affarijiet man-natura, għasel, l-arinċ, lumi. Fil-ġonna tal-Palazz tal-President f'Ħattart hemm aktar minn 500 siġra ta' ċitru li bil-frott li jipproduċu jsiru diversi prodotti li kienu għal-beħ waqt il-festa ta' ċitru ta' din is-sena. Matul il-ġurnata tal-ħadd kien hemm ukoll għal-beħ il-ktieb Tisjir mill-qalb bil-fondi kollha li nġabru se jmorru bris il-Malta Community Chest Fund.